Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' 3 arkanġli mqazza Mikiel, Gabriel u Rafael. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawn ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli ta' smawiet u paċi flant l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti tqassam b'ordni tal-għaġeb il-ħidmiet tal-anġu tal-bnedmin fiħnina tiegħek għatina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Imbagħad għamet gwerra fis-sema. Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu mad-dragun. U dragun u l-anġli tiegħu tqabdu, iżda ma kellhomx ħila jelbu u ma kienx hemm iżjed post salihom fis-sema. U kien imwaddab id-dragun il-kbir, is-serb tal-Edem li hu msejjaħ id-demonju x-xitan, il-qarriq tad-dinja kollha, kien imwaddab għal fuq l-art u miegħu kienu mwaddba l-anġli tiegħu. U smajt li ħenqawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu u możżewx ħajjithom minkejja saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Flimkien, quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Flimkien, quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Inrodlok ħajr għat-tieба u l-fedeltà tiegħek
għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Flimkien quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Irroddulek ħajr mulej islatin kollha tal-art għaliex semaw il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej. Flimkien quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-bulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Natanjel risaq lejh, qal għalih, ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixtaqlu dan l-isem ma hemm ebda għerq fih. Natanjel staqsih, kif sirt tafni? U Ġesu jieġbu, rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, għallu Natanjel, int li bent Alla, inti s-sultan ta' Iżrael. Ġesu jieġeb, jett temmen għaxetlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin, għattara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu, tassew ngħidilkom, għattaraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Huma tlieta l-arkanġli li tagħhom qed nagħmlu l-festa llum. Mikiel, Gabriel u Rafel. Huma t-tlieta li fil-fatt jissemmew fl-Iskrittura. U meta naħsbu fihom niftakru li dawn huma dejjem mibgħutin minn Alla biex ikunu ta' għajnuna għall-bniedem. L-arkanġli mhumiex qegħdin hemmhekk biex aħna nħarsu lejhom u nieqfu fuqhom, imma biex permezz tagħhom aħna nistgħu nagħtu glorja lil Alla. Kif jagħtu glorja lil Alla huma? Fil-fatt, meta aħna ngħidu lilek mulej tifħir u glorja qegħdin nagħmlu kif jagħmlu l-anġli. U kif smajna wkoll fis-salm illum irrodlok ħajr mulej għat-tieba u l-fedeltà tiegħek. Ħanħarsu ftit lejhom dawn it-tlieta u naraw x'inhuma l-karatteristiċi prinċipali ta' dawn it-tliet arkanġli. Min hu Mikiel? Il-kelma Mikiel l-isem fisser minnu bħal Alla. Mikiel huwa dak li jipproteġi. Narawh fit-Testament il-Qadim fil-viżjoni ta' Daniel illi qiegħed jipproteġi l-Iżrael mill-edewwa u narawh fil-ktieb tal-Apokalissi meta hu jfisser ir-rebħa kontra il-ħażen. U x-xitan huwa l-erq tal-ħażen. Kultant meta naraw il-Mikiel isu narawh jew lest għal ġlied jew qed jiġġieled. Ma dan mhux għax kien ġellied, imma propju għaliex hu kien dak li jipproteġi. U l-iskop tiegħu huwa propju li jkun ta' protezzjoni għalina. U speċjalment protezzjoni mill-erq ta' xitan. Għax aħna nafu li x-xitan l-aktar li jaħdem huwa bil-erq. Billi ħaġa kera jurijilek bħala sabiħa u ħaġa ħażina jurijilek bħala tajba.
U lek għandna bżonn tassew din il-protezzjoni ta' dan l-Arkanġlu Mikiel. Minu Gabriel? L-isem Gabriel ifisser Alla huwa l-qawwa tiegħi. U l-Gabriel narawh kemm fit-Testament il-qadim fil-viżjonijiet ta' Daniel, ma mod speċjali fit-Testament il-ġdid meta hu jintbagħat għand Zakkarija u għand Marija biex hemm iwassilhom l-aħbar it-tajba. Gabriel naraw propju l-messaġġier ta' Alla dak li iwassal l-ikbar aħbar lill-umanità li Alla se jsir bniedem. U meta aħna niftakru f'ismu il-qawwa ta' Alla, naraw kif l-aħbar it-tajba li hu dejjem iwassal lilna turina li aħna nserħu fuq il-qawwa ta' Alla. Fil-fatt din narawha ħafna meta Gabriel iżur lil Marija u hi ma setgħetx tifhem għal kollox dak li qed jgħid, ma femet li minn Alla u femet li bil-qawwa tiegħu, bil-qawwa ta' Alla, u għalhekk tgħid ara jiena l-qaddija tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Ja l-isbaħ attitudni għal dan il-messaġġ li jiġi minn Alla. Minu Rafel? Ir-Rafel narawh ukoll fit-Testament il-qadim. Ismu jfisser Alla ifejjaq. U fil-fatt narawh fil-ktieb ta' Tobit meta hu jakkumpanja lil Tobija it-tifel ta' Tobit fl-avventuri differenti tal-ħajja tiegħu li waslu propju għal tmiem tajjeb. Ifakkarna Rafel li aħna għandna bżonn gwida għal ħajja tagħna. Alla hu li jigwidana. U fl-istess waqt għandna bżonn il-fejqan, it-tnejn li huma fil-ħajja tagħna. U għalhekk meta niftakru f'Rafel, niftakru kif Alla lilna jrid ukoll jakkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna kif ukoll jagħtina l-fejqan biex aħna nkunu tassew b'saħħitna speċjalment fir-ruħ tagħna. Iju nitolbu llum lil Alla nirringrazzjawh ta' dawn it-tliet arkanġli li tagħna, nitolbuh biex dejjem niftakru li Alla jrid permezz tagħhom jipproteġina, iwaslinna l-aħbar it-tajba u jigwidana u jfejjaqna u nitolbuh biex ikunu tajnuna f'ħajjitna ħalli dejjem nimxu fit-triq it-tajba li toġob il-Alla. Resqu issa tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej li aħna dejjem nkunu mħarsa mill-arkanġli tiegħek li inti tajtomna bħala għajnuna għal-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizz ta' għajnuna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob ukoll mod speċjali għal persuna żagħżugħa li għandha kundizzjoni li qed tipprova anki tgħin biex toħroġ minnha u allura tkun f'waqta ħalli tista' anki tgħix il-ħajja tagħha normali, nitolbu ħafna għaliha u anki għall-familja tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal sinodu tal-isfijiet għada tibda l-laqa fl-imkien b'laqa ekumenika, mbagħad hemm xahar sħiħ aħna Malta se jkun hemm l-Arċisqof illi jirrappreżenta Knisja f'Malta hemmhekk f'dan is-sinodu fl-imkien mal-Papa Franġisku nitolbu biex tkun esperjenza din tal-qawwa tal-Ispirtu Santu li jkompli jmexxi lill-Knisja fit-triq tajba fi żminijietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti u l-għalliema li issa bdew din is-sena skolastika ġdida biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-studju tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
طلبوا għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar biex inti mulej tilqaħħom fih tagħnek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na tolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex l-anġli jwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li se jinnofrulek. Intilqgħu bis-sliem u għamel ikun ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nidżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u fl-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom inti taxxaq u ġieħ moti lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixieqlhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Amen. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu tifħir tiegħek u nfaħruk, inberkuk u nxandru il-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, ossanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nissennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek minn ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna l-ewwel glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Blumilta kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobs tas-sema li tmajtna. Ħalli bih nintlew bil-ħila u nimxu quddiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bl-għajda tal-anġli tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju llum talba speċjali għall-Assemblea Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet fejn il-Papa jiltaqa' ma' l-isfijiet mill-kull parti tad-dinja kif ukoll ma' numru ta' nies oħra matul dan ix-xahar li ġej ta' Ottubru nitolbu biex tkun esperjenza tas-sew tal-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla fil-Knisja ħalli jkompli jmexxi l-Knisja fit-triq tajba. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna dobietna ħarisna minnha tal-infern. U ġener wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-għaraq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna kull jum għatina llum aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna kull jum għatina llum aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobu bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaf l-art. ħobżna kuljum għatina llum aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jdaf l-art. ħobżna kuljum għatina llum aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna
tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġena l-rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għalli ċaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan l-witta dmuħ. Ija mela avukata tana. Dawwa lejna dak lajnin tijek tal-ħnina, urina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġna Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna l-inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من وخاتي لينا إدخلنيش في التجريب إزدهلسنا من الداني أمين. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijaj Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السياطة الموتانا أمين. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمين. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. الدول تديم يدفوقهم. Jistrieħu ma fil-paċi. أمين. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu ħnina. كريستو هنينا. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristus mana. كريستوس معنا. Kristu l-qattal btana. كريستو بالقتل بتاعنا. Missier eternalla. حنا لينا. Ibenalla li fdejt id-dinja. حنا لينا. Spiritu qaddisalla. حنا لينا. Trinita qaddisa la wieħed. حنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Ommalla. اطلب علينا. Imqazza xibba ta' xbejbiet. اطلب علينا. Ta' Kristu. اطلب Om علينا. il-Knisja. اطلب علينا. Tal-ħnina. اطلب علينا. Tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا. It-tama. اطلب علينا. L-iżjed safja. اطلب علينا. L-iżjed nadifa. اطلب علينا. Muxebba. اطلب علينا. Bla teba. اطلب علينا. Li tistħuq l-imħabba. اطلب علينا. Tal-aġeb. اطلب علينا. Tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا. Ta' min ħalaqna. اطلب علينا. Ta' min salvana. اطلب علينا. Xebba kollu kaqal. اطلب علينا. Xebba li tistħuq kull qima. اطلب علينا. Xebba li tistħuq kull foħrija. اطلب علينا. Xebba kollok seta. اطلب علينا. Xebba kollok ħniena. اطلب علينا. Xebba dija marbuta ma' Alla. اطلب علينا. Mela ta' qdusija. اطلب علينا. Tron tal-erf. اطلب علينا. Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا. Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا. Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا. Amara ta' kull tieba. اطلب علينا. Warda mistika. اطلب علينا. Torri ta' David. اطلب علينا. Torri ta' lavorju. اطلب علينا. Dar ta' der. اطلب علينا. Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا. Bib tas-sema. اطلب علينا. Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا. Saħħa tal-morda. اطلب علينا. Kien tal-midinbin. اطلب علينا. Faraġ tal-migranti. اطلب علينا. Faraġ tal-imniktin. اطلب علينا. Għajnuna tal-insara. اطلب علينا. Sultana tal-anġli. اطلب علينا. Sultana tal-patriarki. اطلب علينا. Sultana tal-profeti. اطلب علينا. Sultana tal-apostli. اطلب علينا. Sultana tal-martri. اطلب علينا. Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا. Sultana tal-verġni. اطلب علينا. Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. اطلب علينا. Sultana mtella s-sema. اطلب علينا. Sultana tal-Rożarju mqaddes. اطلب علينا. Sultana tal-familja. اطلب علينا. Sultana tal-paċi. اطلب علينا.
ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina għaddisa u malla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għalde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. l-Arkanġeli Mqazza Mikiel, Gabriele u Rafael. Itolbu l-Alla lina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.